Il-kantant Aiden ħalla Malta u talaq l-Awstrija biex 15 oħra jieħu sehem fil-Eurovision Song Contest li din is-sena se jsir fi Vienna fejn hemmhekk se jinterpreta il-kanzunetta Bella. Fl-aħħar waslet il-ġurnata li tant nistennew u naħdmu ħafna liha. Ġimagħtejn oħra, it-tieni semifinali, Malta ħadd tieħu sehem il-ħamis fit-tieni semifinali, numru 14, pożizzjoni tajba ħafna. Naf li ġimagħtejn qabel, imma ikun hemm ħafna provi, looking forward ħafna, eċitati nisabu hekk kmieni dalgħodu ma hawn mood vera sabiħa u veru eċitat. F'inqas minn 48 sija oħra, Aiden se jkollu l-ewwel prova. Diġà rajna prova jgħidula stand-in rehearsal biex naraw kif eżattament ser tidher il-prestazzjoni tagħna u diġà tidher tajba ħafna. Bitħejjija għall-festival Aiden żar bosta pajjiżi Ewropej kif ukoll mar l-Awstralja biex jippromovi l-kanzunetta tiegħu Bella. Il-pubbliku se jkun jista' jivvota waqt is-serata permezz tas-sit uffiċjali tal-festival. Il-PBS qalet li ntażel tim kreattiv biex joħsib il-prestazzjoni ta' Aiden li jinkludi lil Dan Shipton u Lee Smithhurst flimkien ma' d-diżinjatur tad-dawl Al Gordon u l-istilista Tom Airboot. Intant il-Public Broadcasting Services se torganizza attivitajiet tal-pubbliku, inkluż TVM Eurovision Fan Zones li se jsiru fi Pjazza Triton il-Belt Valletta u f'Campus Hub. Il-pubbliku se jkun jista' jsegwi s-serati fuq screens kbar. L-ewwel semifinali se ssir fit-12 ta' Mejju, it-tieni semifinali nhar l-14 ta' Mejju u l-finali fis-16 ta' Mejju. Grazzi kbira l-Maltin Rawċin kollha li tul dawn l-aħħar 3-4 xhur rewni support kbir ħafna. L-aħħar pushes ovvjament f'dawn l-aħħar ġimagħtej inkompli nħeġġeġ in-nies biex jixxerjaw, iżommu kuntatt u iħeġġu il-ħbieb raba li jgħixu barra minn Malta biex jissapportjaw u jivvutaw lil Malta.